Fost is-snajja antiki ta' niesna, irridu nsemmu s-sena tal-insiġġ. It-tim tagħna ltaqa' ma' Alda Buġejja sabiex jitkixxef aktar dwar din is-sena u dwar ir-reġistru marbut magħha. Ix-xogħol tan-newl hija sana antika ħafna li kienet tintuża minn dejjem. Il-newl huwa il-magna li aħna ninsġu fuqha. Jiena nissejjaħ in-nissiġa. In-nissiġa tagħmel forma ta' drab u mid-drab nagħmlu jew kotri, tapiti, lampshades, portierej, kollox isir bl-insejġ. Jiddependi inti xi trid tagħmel. Rigward is-sena tal-newl, jien irid inħadmu bidejja u b'saqajja, li huwa n-newl l-antik li aħna nużaw biex naħdmu fuqu. Fl-antik konna nużaw il-mekkuk. Il-mekkuk kien ikun forma ta' dajsa, bl-imserka u l-ħajt ġofija biex aħna naħdmu bija. Illum jiena nuża labra jew skont x'inkun se naħdem. Fuq dan in-newl, illum jiena qiegħda naħdem portiera tal-qasab. Allura rrid nuża l-qasba. Din il-qasba hija qasba li nġibuha mill-leliq tagħna. Prima materjal li nsibu f'pajjiżna. Kienet tintuża fl-antik u anka qegħdin nerġgħu nużawha ħafna illum niżġuha minflok il-ħajta. Idej li nużaw bin-newl huma l-ingassa għax kull xejn jien naf għas-saqajja u biex inbiddel is-saqajn u l-irfies inkun qiegħda insallab il-ħajta li tiġi ingassa. Il-frenza nużaw għoqda normali, imma hemm tipi ta' għoqdi differenti. Bl-Ingliż jgħidulha overhand knot. U hija għoqda li jiddur sempliċement mas-saba li dejn issejr il-frenza tat-tapet. L-għoqdi li mbagħad jekk inti trid iżżejjen il-frenza tat-tapet, hemm tliet tipi ta' għoqdi. Għalija huma kollha għoqdi, d-differenza hi skont kif torbot l-għoqda. Għax kollu id ngħidulhom bħala għoqda, imma skont kif torbot l-għoqda tiġi d-disin tagħha. Li hemm komuni għal-sana tas-sajjieda hija l-istess għoqda li jiena nuża biex jiena norbot il-frenza. Jew inkella l-istess għoqda li jiena nuża biex norbot l-affarijiet tan-newl. Pereżempju hawnhekk qegħdin ngħidu li dan huwa l-asafar konna ngħidulhom fl-antik. It-tip ta' għoqda li nuża hija l-istess għoqda li juża s-sajjied. Hawnhekk għandi l-ixtajqiet li dawn l-istess biex norbothom irrid nuża tip ta' ngassa li juża s-sajjied ukoll. Dik il-xi ħaġa komuni li hemm. S'issa ntilfu ħafna mill-kliem. Pereżempju l-mekkuk konna nużaw ħafna. Hija timxi kummixi fit-traq jgħidulek qisek il-mekkuk il-ħin kollu tmekkek min-naħa l-oħra. Il-moxt u r-rixtellu huma xi ħaġa li f'Marzu kienu jgħidu li jinkisru tant kemm kienet tużhom in-nissiġa, imma llum huma dawn huma kliem li jintużaw b'differenza imma m'għandix insibuhom li jużaw in-nies tat-triq bħalma kien fl-antik. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.